Reġistrati 6 każi ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna. Dawn ħarġu minn ftit anqas minn 1000 test li saru fl-aħħar 24 siegħa. B'dawn il-każi n-numru ta' każi attivi irdoppja minn 6 għal 12 hekk kif ma kienx hemm persuni li fiequ. Dan kien l-ogħla numru ta' każi ġodda għal diversi ġimgħat hekk kif l-aħħar darba li kien hemm 6 każi ġodda f'ġurnata kien aktar minn xahar ilu, preċiżament fi 17 ta' Ġunju. Min informazzjoni maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa fuq il-paġna ta' Facebook intqal li dawn is-6 każi huma cluster marbuta mal-każ li kien hemm il-ġurnata ta' qabel, b'referenza għall-avveniment tal-massa li sar fit-tmiem il-ġimgħa f'San Ġiljan. B'dawn l-aħħar ċifri n-numru ta' każi totali ta' coronavirus f'Malta issa tela għal 686, il-numru ta' persuni li fiequ baqa' ta' 665. Din kienet l-20 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna minn mindu feċċ l-ewwel każ. Fl-aħħar 7 ijiem kellna b'kollox 12 każ u kellna biss ġurnata waħda fejn ma kellniex każi ġodda. Dawn in-numri għadhom sa issa mhux qed jiġu rappurtati fuq il-medja laburista. Din l-20 ġimgħa segwit ġimgħa sħiħa li fiha ma kellna ebda persuna li ttestjat pożittiv għal COVID-19. Intant b'ringrazzjament għal ħidma li qed issir mill-impjegati kollha fil-qasam tas-saħħa waqt l-imxija tal-COVID-19, l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa ta' Rat il-Ħajr li se ssir il-ħamis 30 ta' Lulju fid-9:30 ta' filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' Raħa Ġdid.